Id-direttur ta' Vinyls Ram Tumuluri qed jallega li l-kap eżekuttiv ta' Stewart Ralph Della Torre kien lest ixaħħam lill-uffiċjali tal-Gvern Malti tant li kien jiftaħar li seta' jagħti boros mimlijin flus sabiex jakkwista vantaġġ f'pajjiżna. Dan qed tirrapportah il-Midja Amerikana bis-sit ta' CBS News jgħid li Tumuluri huwa l-whistleblower li jikxef din l-informazzjoni b'rabta mal-konċessjoni ta' tliet isptarijiet Maltin. Tumuluri qed jallega mal-Kungress Amerikan li Della Torre kien jiftaħar li huwa jista' jagħti ammonti kbar ta' flus sabiex jasal biex jagħlaq id-dil tal-isptarijiet. Keliem mal Della Torre qal li dawn l-akkużi huma bla bażi tant li m'hemmx evidenza ta' dan kollu. Ta' min wieħed ifakkar li l-Gvern Laburista ta' lil dawn il-barranin jiġifieri l-Vinyls u Stewart mal-400 miljun euro minħall il-poplu Malti wawċi. U meta l-Partit Nazzjonalista fetaħ proċeduri sabiex jinġibu lura dawn il-flus, il-Gvern ta' Bella baqa' jimblokka l-proċess. Fl-aħħar jiem sar magħruf li Stewart Healthcare kienu firmaw ftehim biex il-kumpanija Aquator tirċievi 30% tad-dividends tal-Sten Stewart Malta, ċoe mill-profitti li kienet qed tagħmel kumpanija f'pajjiżna. Fi kliem sempliċi, fil-waqt li kulħadd spiċċa jixxaħħam u jaħtaf kemm jifla flus, il-poplu Malti wawċi ma ebda servizz ġdid u spiċċa biss b'isptarijiet li tħallew għall-kub tejhom tant li l-isptar Mater Dei mhux ilaħħaq mad-domanda. Sal-luqa jinsab fl-ar sitwazzjoni possibbli u l-Awċin bla ebda investiment fl-isptar ġenerali.